Xahar qabel l-elezzjoni ġenerali tal-1998, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista dakinhar Lawrence Gonzi kien iffirma ftehim mal-FKNK li kien jgħid li jekk se jkun hemm tibdil fil-kaċċa u l-insib se jkun għall-aħjar u mhux għall-ar. Waqt konferenza tal-aħbarijiet l-4 wara nofsinhar, il-President tal-Federazzjoni tal-Kaċċaturi Nassaba u l-Konservazzjonisti Joe Perrici-Kalascione qal li dawn kienu biss weddiet minn Lawrence Gonzi u minn dak li dak iż-żmien kien il-kap tal-Uffiċċju għall-Informazzjoni dwar l-Unjoni Ewropea Simon Busuttil. Perrici-Kalascione qal li l-FKNK kienet ilha żmien twil għaddejja b'xogħol fuq rapporti għall-awtoritajiet. Eventwalment l-FKNK ppreżentat dawn id-dokumenti kemm lill-Partit Laburista u anki lill-Partit Nazzjonalista. Joe Perrici-Kalascione qal li fil-waqt li mal-Partit Laburista waslu għal diversi konklużjonijiet, mal-Gvern baqgħu ma waslux għal affarijiet bażiċi fost oħrajn għalfejn Malta għandha tkun l-uniku pajjiż stat membru tal-Unjoni Ewropea li m'għandix staġun fiss tal-kaċċa fil-ħarifa u x-xitwa. Dwar il-ftehim konġunt mal-Partit Laburista, Joe Perrici-Kalascione jgħid hekk. Ma kienx xi riżultat ta' li xtaqna aħna, ġifieri ridna free for all kif xi ħadd kien qed jaħseb. Hemm commitment serju tal-Federazzjoni li ġa offrejnieh ukoll lil dal-Gvern u prattikajnieh diġà ta' enforcement strett. Hemm ukoll il-kelma kardinali illi kull ma jsir ħajsir fi ħdan il-parametri tal-liġijiet, regolamenti u direttivi Ewropej. Waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet, Perrici-Kalascione tkellem dwar it-12 deroga li kienu ppreżentati mill-Gvern Malti matul is-snin, iżda li kienu rifjutati għax kellhom żbalji ta' teknikalitajiet. Dan fil-waqt li fl-istess żmien l-Ingilterra applikat għal aktar minn 1700 deroga fuq il-kaċċa u li kienu aċċettati kollha mill-Kummissjoni Ewropea. Perrici-Kalascione temm jgħid li l-FKNK qed taħdem biex il-membri tagħha ikollhom l-istess drittijiet li għandhom sħabhom il-kaċċaturi u nassaba fil-kumplament tal-Unjoni Ewropea.